Ninsab assolutament eċitata. Ex qalet Emma Muscat ir-rebbieħa tal-51 edizzjoni tal-Malta Eurovision Song Contest li sar is-sibt fil-għaxija fl-MFCC f'Taqali. Deċidejt li dis-sena ħannipprova nidħol għal-Eurovision għax dis-sena nħossni preparata, nħoss li kellha l-kanzunetta tajba biex nidħol li tirrappreżentani 100%. U hija esperjenza ġdida lija u nħobbhom new challenges, ġifieri. Fl-aħħar snin Emma Muscat kisbet fama kbira, partikolarment fl-Italja, b'diversi wirjiet ta' suċċess, pereżempju l-kunċert fil-miliet li għadda fejn ħallit lil kulħadd bla kliem bil-wirja tagħha ta' White Christmas. Irebħet il-finali bil-kanzunetta Out of Sight li kisbet 92 punt. Bekk f'Mejju li ġej, Emma se tkun qed tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest li se jsir f'Turin, wara li s-sena li għaddiet il-konkors mużikali intrebaħ mill-grupp Taljan Måneskin. Sa dan it-tant fit-tieni post tal-Malta Song ikklassifika il-kantant Aiden bil-kanzunetta Ritmu, filwaqt li fit-tielet post ġiet Nicole Azzopardi bil-kanzunetta Into the Fire.